Il-bidu kien dan l-abbozz tat-tafal propost mill-artisti Alfred Camilleri Kawki u ibnu Aron. Mill-abbozz beda x-xogħol fuq il-vara l-kbira tas-sett il-ġdid li l-artisti qegħdin jaħdmu għal Ħalaxa. Vara b'4 figuri li turi lil Kristu mejjed u taħt is-salib 3 figuri, il-Madonna San Ġwan u Marija Maddalena. Il-Kavallier Alfred Camilleri Kawki stqar li x-xogħol fuq din il-vara ħa 4 snin. Dan huma tal-kowba u mbagħad bl-iskarpell ta' fentej dejjem tagħti sakemm toħloq l-idea li jkollok ġa moħħok. Xogħol fl-injam u għadma fija aktar xogħol mill-kartapesta u t-tafal, jgħid li għata ħafna attenzjoni lill-anatomija, speċjalment f'dan il-każ lill-figura ta' Kristu li hawnhekk qed jurih fil-mument eżatt li miet. Ġib quddiem għajnejk l-action dak il-ħin. Ngħidu aħna, allura kemm jista' jkun tkun attent kif inhi Kristu kif miet dak il-ħin, u mbagħad għandek id-deluri u San Ġwan u l-Maddalena. Ngħidu aħna kishom ħadu dak ix-xokk. Wara li l-estewa fl-injam, Aron Camilleri Kawki ħaħsib l-wien u l-Karnaġġjon. Qal li l-għażla li għamel tirrifletti n-niket tal-ġrajja u s-sens ta' devozzjoni leha. F'Karnaġġjon żbaljata dak id-dettalji kollha tista' kważi tmewwithom jew teqridhom. Ġifieri ovvjament tittoqgħod ħafna attent f'daw id-dettalji ta' Karnaġġjon u anki dettalji oħra pereżempju l-wiċċ tad-doluri imbikma. Ġifieri b'dak id-dmuħ nieżel. Daw l-espressjonijiet jista' jkun teżalthom iktar biex ovvjament l-istatwa twassal messaġġ aħjar. Il-proġett tal-bdil tal-vari tal-ġimgħa l-kbira f'Ħalaxa beda fl-2010. Fi 15-il sena dawn l-artisti lestew 7 vari, inkluż l-irxoxt, kollha fl-injam, jonqoshom id-duluri u l-korp ta' Kristu mejjed u l-anġli għall-monument. Dan ser ikun l-ewwel set sieħ ta' vari tal-ġimgħa l-kbira minn idejn Alfred u Aron Camilleri Kawki, għalkemm tul is-snin il-missieru ibnu ħadmu ma' 60 vara li jirrappreżentaw xini tal-ġimgħa mqazza għal diversi lokalitajiet f'Malta u f'Għawdex kif ukoll fi Sqallija, il-Ġermanja, il-Kanada u l-Awstralja.